Ferħ ta' tigra li ingħatat l-isem ta' Xina twildet fil-Wildlife Park fl-Imtaħleb ġimgħa ilu. Dan hu l-ewwel ferħ ta' tigra li qatt twieled f'Malta. Net News żar dan il-park u tkellem ma' Christopher Borch li flimkien ma' martu Oksana jmexxu dan il-post tranquill. Christopher urina t-tigra bl-isem ta' Zuzulka li tiżen 350 kilo u li weldet lil Xina. F'daqqa waħda daħal ħdejja nkiss inkiss u qatt jilgħab magħha, qisu qed jilgħab ma' xi annimal domestiku. Christopher Borch spjega kif hu dawwar dak li kien il-passatemp tiegħu li jrabbi annimali eżotiċi fogħażi żgħir u mill-isbaħ. U jqis l-annimali qishom uliedu u jitrattom bl-akbar imħabba u rispett, tant li nħolqot rabta dejjiema bejnu l-annimali eżotiċi. U jiddeskrivi t-twelid tal-ferħ Xina bħala mument indimentikabbli. Ħassejt emozzjonijiet iktar minn meta twildu tfal. Kienet ċaġa laqas bdejt nemmen, bdejt niġru naqbeż u nikbi u najjat, ġennit in-nies li kienu madwari u ma staj għamilt 3 ijiem b'sidri uġani. Christopher Borch ikkonsidra dan is-sit bħala attrazzjoni turistika fil-waqt li żied li l-pubbliku Malti jkollu kliem ta' tifħir kull meta jżuru u japprezza l-annimali li wieħed ma jarahomx ta' spiss f'ħajtu. Qabel kont ngħidu turisti ħajjiġu ġoda zoo komparat ma' zoos oħra li hemm f'pajjiżi kbar minn Malta u ħafna iżgħar, però rajna ambizzjonijiet li jkun hemm ċertu nies li jaqbdu jikbu bil-ferħ u jgħidulna ġieli morna ġo zoos ħafna kbar u ma jnexxilniex naraw tigra u l-jum daqshekk close. Jkun hawn ħafna min jieqaf u jgħidlek grazzi u hemmhekk huwa xi ħaġa li tuħu pjaċir biha. Christopher u martu ħolqu paġna fuq il-Facebook li malaj ġibdet l-attenzjoni ta' ħafna nies li jħobbu l-annimali. Il-Wildlife Park ta' Malta hu l-uniku wieħed tax-xorta tiegħu fil-Gżejjer Maltin. Dan il-post u żżu liċenzjat mifrux fuq medda ta' 2000 metru kwadru u jinkludi varjetà ta' annimali eżotiċi bħal il-juni, puma, il-lynx Ewropew, lemurs, otters u ċrief. Ix-xadini huma attrazzjoni oħra f'dan il-park. Bżona oħra f'dan is-sit iddedikata lil varjetà kbira ta' qasafar tal-baħar. Mart Christopher Oksana li tieħu ħsieb titma' lill-annimali kollha li jitrabbew fil-park. Bil-ġurnata tagħha tibda minn kmieni filgħodu sabiex tippreparalhom l-ikel. Anki ulied Christopher, Dylan u Julia iqattaw ħafna ħin fil-park u ġieli tarhom jispjegaw lill-pubbliku dwar l-annimali li jafuhom fuq ponot subajhom.